L-għajdut, il-ħrejjef, il-laqmijiet u saħansitra l-qalajiet huma parti mit-tradizzjoni rikka tal-poplu Malti. Id-Dipartiment tal-Malti fih dan l-Università ta' Malta ħal inizjattiva li jiddokumenta xi aspetti popolari mit-tradizzjoni orali permezz ta' proġett kontinwu u bad sabiħ ta' taħditiet. Id-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta bħalissa għaddej bi proġett li issa daħal fir-raba' sena tiegħu. F'dan il-proġett qed jinġabar il-materjal orali kemm jista' jkun malajr qabel ma jkun tard wisq. Fost l-oħrajn il-materjal qed jinġabar permezz ta' intervisti ma' studjużi ta' dan il-qasam kif ukoll ma' persuni li jistgħu jagħtu xi ħajja ta' tradizzjoni orali. Il-materjal miġbur dejjem nikkategorizzawh u niddokumentawh u wara intellgħu fuq is-sit tradizzjoniorali.org. Fuq is-sit wieħed jista' jgawdi mill-ħidma li saret sa issa, ngħidu aħna intervisti ma' riċerkaturi ta' dan il-qasam kif ukoll ma' persuni li jistgħu jirrakkuntaw xi aspetti mit-tradizzjoni orali. Barra minn hekk wieħed jista' jara l-filmati tal-attivitajiet u t-taħdidiet pubbliċi fil-fatt sa issa saru 45 attività li l-għan tagħhom hu li jinġabar il-materjal teoretiku fid-dawl ta' xi ħajja mit-tradizzjoni orali. Fost il-ħidma importanti ta' dan il-proġett insibu l-bibliografiji sħaħ tal-protagonisti ewlenin ta' tradizzjoni orali Maltija, ngħidu aħna Giuseppe Cassar Pulucino, George Mifsud Kirkop, Marlene Mifsud Kirkop u Antoni Fattart. Barra minn hekk dan l-aħħar inbena wkoll katalgu tematiku b'sorsi minn awturi varji biex fost l-oħrajn ikun hemm stampa ċara tal-oqsma li jinħtieġu aktar riċerka fit-tradizzjoni orali. It-tim ta' dan il-proġett se jkompli jiltaqa' biex fost l-oħrajn ifassal l-istrateġija għal ġejjieni billi jidentifika l-oqsma ewlenin ta' tradizzjoni orali li se jkun qed jiffoka fuqhom, ngħidu aħna il-persuni li se jiġu intervistati, it-tfassil tal-programm tal-attivitajiet u taħdidiet pubbliċi. Barra minn hekk se tkompli wkoll il-ħidma tal-arkivjar u l-klassifikazzjoni tal-attivitajiet u l-intervisti kif ukoll il-promozzjoni ta' dawn ir-riżorsi u se jitkompla wkoll ix-xogħol importanti tar-riċerka ta' tradizzjoni orali, speċjalment fuq il-bibliografiji kif ukoll fuq il-katalgu tematiku. It-tagħlim u l-kreattività jimxu jitfit, speċjalment jekk l-għalliema jkunu jridu jingaġġaw lill-istudenti tagħhom. It-tim tagħna żar l-Iskola Medja ta' Bormla sabiex jara x'attivitajiet ekstrakurrikulari jsiru bilan li l-istudenti jiksbu għarfien aħjar tal-sin pajjiżhom. Fl-iskola tagħna nemmnu ħafna fl-attivitajiet ekstrakurrikulari, fil-fatt ikun hawn diversi attivitajiet għaddejjin u 3 minnhom huma relatati għat-tisħiħ tal-lingwa Maltija. Dawn it-3 attivitajiet huma ir-rokna tal-qari, għandna l-ispellitona u jkollna wkoll il-kompetizzjoni tal-ġimgħa. Inħossu li huma importanti għax jgħinu lill-istudenti jitgħallmu f'ambjent informali. Apparti minn hekk jiltaqgħu ma' studenti oħra li għandhom l-istess interessi bħalhom. Waqt l-isperitona nkunu f'timijiet, ħalli nkunu nistgħu niddiskutu ċerti regoli tal-ortografija flimkien u nitgħallmu minn xulxin.
apparti minn hekk meta taħdem f'tim tagħmel aktar kuraġġ għax jekk ikun hemm xi affarijiet li tħossok dajjef fihom jistgħu jgħinuk sħabek u bekk nitalmu xorta mingħajr ma naqtaw qalbna. Jien nitgħallem ħafna affarijiet ġodda bl-ispelli tagħna u nitgħallem ħafna punti importanti fl-ortografija bil-Malti. Ġieri nista' nużhom anke kemm fil-komponimenti u anke ġieri jekk jistaqsuni xi mistoqsija nkun naf kif inwiġibha. Kull ġimgħa l-allima tal-Malti jwaħlu mistoqsija relatata mal-lingwa tagħna u aħna l-istudenti konna ġimgħa ċans sabiex infittxu it-tweġiba meħtieġa. Tista' tkun mistoqsija fuq l-ortografija, jew fuq xi espressjonijiet, jew fuq id-djom iqwiel, il-ħaġa moħġaġa li jħobbuha ħafna l-istudenti. Jekk l-istudenti jixtiequ jipparteċipaw, kumma jridu jagħmlu huma jekbu isimhom kull jomhom u klassi u jippostaw ġi kaxxa postali li qiegħda eżattament taħt il-mistoqsija. L-istudenti jkollhom ġimgħa ċans sabiex ikunu jistgħu jwieġbu dawn il-mistoqsijiet, ġieli jkunu jafuhom, ġieli jmorru jfittxu, jistaqsu. Aħna dak huwa l-interess tagħna li l-istudenti nġeluhom ifittxu jistaqsu. Il-ġimgħa ta' wara, l-allima tal-Malti jitellaw isem minn fost it-toġibiet it-tajbin u r-rebbieħ jingħata ktieb bħala premju. Mill-kompetizzjoni tal-ġimgħa nitgħallem kif nagħmel riċerka u nitgħallem ukoll idjomi u l-ġodda kif ukoll punti tal-ortografija. L-iskola tagħna inħossu l-bżonn ħafna li nippromovu kemm jista' jkun il-qari. Nemmnu ħafna fil-qari u allura naħolqu diversi attivitajiet fejn inħajru lill-istudenti jaqraw iżjed. Fil-fatt, f'kull klassi tal-Malti għandna l-libreriji tal-klassijiet u l-itfal anke matul il-lezzjonijiet inħajruhom jisselfu l-kodba mill-libreriji tal-klassijiet ħalli jkollhom dejjem ktib magħhom x'jaqraw. Rokna tal-qari huwa post vera interessanti fejn jekk meta jkollok ċans u tkun trid tista' titla' meta trid inti hemmhekk u taqra xi ktieb għax huwa post ferm mal-kwiet. Matul is-sena nistiednu diversi awturi sabiex jiġu l-iskola u jkellmu lill-istudenti fuq il-kodba tagħhom u normalment dawn l-attivitajiet ikunu ferm popolari mal-istudenti għax jieħdu gost jiltaqgħu mal-awturi infushom, ikellmuhom fuq il-kodba tagħhom x'ispirhom biex jiktbu l-kodba, minn fejn ġabu l-idejat u l-istudenti jipparteċipaw jistaqsu ħafna mistoqsijiet għax jaraw lill-awturi hemmhekk qudiemhom. Illum magħna kellna l-unur li niltaqgħu ma' Simon Spiteri. Minn mindu kienet żgħira Simon kienet tħobb tikteb ir-reċti u meta kibret din il-passjoni kibret magħha. Ftit ta' żmien ilu kitbet xi kodba relatati mal-istorja u wara ftit għamlet il-kuraġġ u ħarġet l-ewwel żewġ kodba bl-istejjer tagħha. Illum kellna l-opportunità li nitkellmu iktar fid-dettall fuq daw iż-żewġ kodba li ġew ippubblikati milux. Min xtara daw iż-żewġ kodba kellu l-opportunità sabiex ikollu l-firma tagħha fuq daw iż-żewġ kodba ferm interessanti. Dawn l-attivitajiet qed jgħinu lill-istudenti ifittxu iktar fuq il-lingwa Maltija, jistaqsu fejn ma jkunux jafu, qed nippruvaw noħolqulhom ambjent fejn jitgħallmu affarijiet ġodda relatati mal-lingwa tagħna. Inħoss li l-lingwa tagħtina identità u jekk maħniex se nibżgħu għaliha u nrawmuha fl-istudenti tagħna ħanitilfu parti kbira mill-identità tagħna. Xi drabi noħolqu kelmiet ġodda minn żewġ kelmiet qodma. Ngħidu aħna kantawtur. Kelma maħluqa minn kantant u awtur u li tirreferi għal min jikteb u jkanta l-lirika tiegħu stess. X'nafu dwar is-sena tal-kantawturi f'Malta? Hawn min jgħid li dal-fadat kien bandist li minn fil-festa waqt li da fit-suntiet għala daqqa ta' kandil. Kantawtur huwa il-kantant li kanta l-kanzunetti li jikteb huwa stess. Għaw kantawturi li jiktbu il-lirika biss u xi ħadd ieħor jikteb il-mużika u għaw kantawturi li jiktbu l-mużika fuq kliem ta' ħadd ieħor. Min-naħa tiegħi jiena nikteb il-kanzunetti tiegħi, lirika tiegħi u ktibt ukoll kanzunetti ma' persuni oħra.
Bdina naraw kol ta' vantaġġ li ma tiktibx biss kanzunetti bil-lirika tiegħek imma wkoll kultant tissieħab ma' ħadd ieħor għax meta int qed tikteb ma' ħadd ieħor qed tieħu idea differenti, l-istil tal-lirika tista' tkun differenti minn dik li tikteb inti, allura toħroq mużika u kanzunetti pjuttost differenti. Bħal meta minaqat pereżempju ma' dawk li jiktbu l-scripts tat-teatru u nikteb kanzunetti għat-teatru, hemmhekk inti tieħu aspett differenti għax ikollok l-idea wkoll ta' min kiteb il-lirika. Il-kol ħadni għall-lezzjoni mill-iskola ta' Beslan. Poġġejna dej xulxin fuq l-istess bank tal-istess klassi. Meta kantawtur jikteb u jkanta il-kanzunetti tiegħu stess, ovvjament se jagħti l-emozzjoni l-istess emozzjoni li ħass meta kiteb dawk il-kanzunetti għax ovvjament ikun kitebhom u jaf eżatt x'rid jgħid. Imma dan ma jeskludix li jiġu kantati minn xi ħadd ieħor, jista' jkun kantanti aħjar minnu li jinterpretawhom. Jien naf niġi nagħti eżempju pereżempju il-kantawtur Taljan Lucio Battisti pereżempju, il-kanzunetti tiegħu ġew interpretati minn Mina pereżempju, kantanta bravissima. U tara il-verżjonijiet kemm ta' tiegħu li fl-opinjoni tiegħi jogħġbuni mod u kantanti oħra li interpretawhom li jogħġbuk b'mod differenti. Twelit diffizzjat għall-arja savja li titlek bil-fwejja il-waħat. Għaw ħafna kantawturi u popolari wkoll daqs kantanti li ma jiktbux il-kanzunetti tagħhom. Insemmi wkoll kantanti bħal pereżempju Fred Bortelli. Fred Bortelli jikteb il-kanzunetti tiegħu stess. Walter Mikallef, Corazon Mizzi, Filip Vella. Ħafna drabi forsi ma nindunawx li dawk kienu kanzunetti mhux biss kantawhom imma kitbuhom huma stess. Minnaħa tiegħi bħala kantawtur inħossni fortunat li kelli ħafna opportunitajiet, speċjalment fuq it-televiżjoni lokali. Imma wkoll jiena niġi mistieden ħafna speċjalment f'lejliet letterarji fejn il-kanzunetti Maltin huma popolari ħafna u jiġu adattati għal serati bħal daw, lejliet Maltin. Ġeneralment jiena dejjem meta kantajt fil-pubbliku ġeneralment kantajt kanzunetti li ktibt jiena stess. Qed ngħix iffizzjat għall-arja fina. Ir-romanz Helsin huwa wieħed minn 4 romanzi ta' Giuseppe Bonnici li, kif jgħidu, kellu ħajja mimlija daqs bajda, għax minn barra li kien awtur, kien ukoll membru tal-eżekuttiv tal-Partit tal-Ħaddiema, kien kofundatur tal-Għaqda tal-Malti Università u fetaħ stamperija. U dan kollu laħ għamlu qabel ma miet ta' 33 sena. Ix-xogħol ewlieni ta' riċerka dwar il-ħajja ta' Giuseppe Bonnici u dwar ix-xogħol tiegħu qed isir minn Xana Spiteri. Bonnici nafu li twieled fl-1907, miet fl-1940 u għal daqstant miet ta' 33 sena, ftit iktar minn 33 sena. Verament miet qasir il-omor imma f'dawk it-33 sena għamel xogħol illi żgur ħadd ieħor kien jagħmlu f'ħafna iżjed snin. Bonnici kien bniedem ħawtir ħafna, avventurus ħafna, kien tabib, kien attivista favur l-Insin Malti, kien stampatur, kien publikatur, kien awtur ta' 4 romanzi, novelli, poeziji, kien awtur ta' kodba dwar is-saħħa għal poplu biex ikun jista' jinftiem mill-poplu. Kien bniedem attiv ħafna, verament ħafna. Kien attiv ukoll fil-Partit Laburista u fil-fatt nafu li qabduh biex jikteb l-ewwel storja tal-Partit Laburista, l-ewwel snin tal-istorja tal-Partit Laburista kitibhom Giuseppe Bonnici fi ktieb illi għadek issibu llum.
Wieħed mir-romanzi li pubblika, apparti xogħlijiet importanti ħafna oħrajn fil-letteratura Maltija ta' ħaddieħor, kien ir-romanz tiegħu Ħelsien, li għandu żewġ dati fil-fatt 39 u 40 fuqu, ġie stampat fl-40 aktarx fl-istamperija Excelsior tal-Belt Valletta. U mbagħad raġi ġie stampat fl-1985 publikat minnaħa tal-SKS li ħadu ħsieb ukoll il-verżjoni tal-2019 li hija l-verżjoni li llum għandna fidejna bil-qoxra ta' Ġulino. L-edizzjoni tal-1985 l-ewwel waħda tal-SKS għandha daħla ta' Giuseppe Ketkuti li hija daħla biografika, autobiografika għax Ketkuti jitkellem dwar relazzjoni tiegħu ma' Bonnici. U fl-istess ħin hija wkoll kumment kritiku. Fl-edizzjoni tal-2019 ħallew id-daħla ta' Ketkuti u żiedu magħha daħla kritika ta' Marja Simjana u biografija qasira ta' Xana Spiteri. L-edizzjoni ġdida għandha wkoll iktar minn 300 nota li tispjega kliem u espressjonijiet li juża Bonnici fir-romanz tiegħu għax huwa romanz illi kultant jagħmel għażliet pjuttost puristi, ġifieri jmur għal kliem illi kemm jista' jkun ġej mill-arbi. Però xorta huwa romanz aċċessibbli ħafna u naħseb li stilistikament mexxej ħafna u li meta taqbdu f'idejk ma titilqux biex ngħidu hekk. Romanz Ħelsien jitkellem dwar id-destin, jitkellem dwar il-fragilità fiżika u mentali, jitkellem dwar l-ambizzjoni, jitkellem dwar l-ejra, jitkellem dwar il-biża. Huwa romanz li għalkemm għandu ħafna azzjoni, l-iktar element importanti fih iseħħu fih dan il-karattri primarjament fih dan Felice u Felicissimo li huwa il-protagonista ta' romanz imma anki Luretu u Rosina. Ikolli ngħid li l-ewwel darba li qrajt dan ir-romanz issorprendini għax ħassejt li dan huwa romanz li jistħollu ferm iżjed prominenza, ferm iżjed attenzjoni minna bħala qarrejja f'Malta milli s'issa tajnieh. Huwa romanz naħseb essenzjalment psikoloġiku. Huwa romanz li jfoka fuq il-karattri, fuq il-psikoloġija tagħhom, fuq il-taqtih il-qalb tagħhom, fuq l-ejra, fuq l-ambizzjoni, fuq l-imħabba, fuq ħafna minn dawn l-esperjenzi ġewwiena li jagħmluh essenzjalment romanz psikoloġiku, però huwa wkoll ħarsa lejn is-soċjetà Maltija, ħarsa lejn il-Knisja, lejn il-politika, imma l-iktar lejn il-komunità tal-bdiewa primarjament. Probabbli l-aktar żewġ vokali li ħabtuna aħna u nikdbu bil-sinna huma li u li e. Aktar u aktar, għax dawn iż-żewġ vokali għandhom 3 ħsejjeż differenti. I qasira, ngħidu aħna fil-kelmiet iqsar u inti. I twila donna ij bil-ħosta i, ngħidu aħna fil-kelmiet ħabib u bir. U ije li donna għandha l-ħosta doppja i, ngħidu aħna fil-kelmiet iebes u ieħor. Imma x'inhi sewa sew li e? Li e hija vokali waħda, iżda hija digraf, jiġifieri itra li tinkiteb b'żewġ grafemi jew simboli bħal lajn. F'dan il-każ, li e tinkiteb bi u e wara xulxin u fl-alfabet Malti nsibuha bejn litri i u je. Aħna nikdbu kelmiet li fihom li u li e, nistgħu nżommu ftit punti ħfief f'moħħna sabiex nevitaw ħafna u ħafna żbalji. L-ewwel nett, il-vokali ien sibuha fl-aħħar sillaba jew fis-sillaba ta' qabel tal-aħħar ta' kelma. It-tieni nett, kelma ma jistax ikollha aktar minn aċċent wieħed, u billi li hija minnha nfisha aċċentata, ma nistgħux inħażżu l-aċċent fuq vokali oħra fl-istess kelma. Ngħidu aħna nikdbu spallira u mhux spallira bl-aċċent fuq la. Għall-istess raġuni,
Ma jistax ikollna kelmiet b'aktar minn ija waħda u għaldaqstant nikdbu missirijiet kif muri fuq l-iskrin. Xi drabi jiġri li l-aċċent jiċċaqlaq minn sillaba għal oħra ta' kelma b'mod li tintilef li je. Ngħidu aħna meta naqilbu l-kelma mis-singular għal plural, fil-każ ta' nieżel u sija. Fiż-żewġ każijiet, l-aċċent jimxi mill-ewwel għall-aħħar sillaba b'mod li je tinbidel għal i. Tajjeb inżommu f'moħħna wkoll xi punti dwar l-użu tal-vokali ie fin-negattiv. L-inqas kelmiet problematiċi huma l-verbi monosillabiċi. Jiġifieri dawk il-verbi li jkollhom sillaba waħda. Billi f'dawn il-verbi ma ssir l-ebda bidla. Ngħidu aħna miet issir ma mietx u ħiet issir ma ħietx. U fiż-żewġ każijiet inżommu li je. Fil-każ ta' kelmiet polisillabiċi, jiġifieri kelmiet li jkun fihom aktar minn sillaba waħda, jiġri li je tintilef billi l-aċċent jimxi għall-aħħar sillaba. Ngħidu aħna mietet issir ma mititx u ħietet issir ma ħititx. Billi fin-negattiv l-aċċent jersaq għal fuq l-aħħar sillaba, verbi li jispiċċaw bl-ittra A jieħdu li je. Pereżempju l-verb beda isir ma bedix, filwaqt li l-verb mexa isir ma mexix. U importanti ħafna li nżommu f'moħħna li dan ma joċċa l-kelmiet li jinstemaw donnom jispiċċaw bil-vokali A, iżda li fil-fatt ikollhom apostrofu fit-tarf, billi dan l-apostrofu jirrappreżenta l-konsonanti għajn. Ngħidu aħna sema issir ma semax u mhux ma semix. Punt ieħor li għalih iridu noqogħdu attenti huwa meta li tinserta qabel il-ħsejjes ħ jew ë, billi f'dawn il-każijiet hemm ċans ikbar li tiġi pronunzjata donna ie. Ngħidu aħna fil-kelmiet sabiħ u fih u triq u rqiq. Hemm ħafna affarijiet oħra x'jingħadu dwar li u li je. Mod ieħor kif tużomm huwa billi taqra qatih kodba tajba. Għax bekk idderri lilek innifsek aħjar fl-użu ta' dawn iż-żewġ vokali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.